L-ex-chairperson tal-Midmed Bank Alfred Mifsud staqsek id-deċiżjoni ta' Edward Scicluna li jżomm postu bħala gvernatur tal-Bank Ċentrali taqdix l-aħjar interessi tal-organizzazzjoni. Alfred Mifsud kien il-favorit biex isir gvernatur fl-2016 għalkemm fl-istess żmien kienet jaffaċċja allegazzjonijiet ta' korruzzjoni li saru mill-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Huwa fil-fatt irreżenja mill-kariga tiegħu ta' deputat gvernatur fl-2017 3 snin qabel ma skada l-mandat tiegħu meta Edward Scicluna kien għadu Ministru tal-Finanzi. B'differenza Scicluna Mifsud qatt ma ġie mixli b'xi akkuża formali u s-sena li għaddiet rebaħ kawża tal-libel war l-qorti sabet li l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni ibbażati fuq xhieda tal-eks mara tiegħu kienu malafamati. Ikkuntattjat mill-ġurnal Times of Malta Mifsud ma qatx jomod kliemu dwar is-sitwazzjoni ta' Scicluna fejn staqsa xi jservi l-aħjar l-interess tal-organizzazzjoni li tibqa' mwaħħal fil-pożizzjoni jew titlaq u tiġġieled il-każ mingħajr ma tagħmel ħsara lill-organizzazzjoni. Edward Scicluna qed jaffaċċja pressjoni enormi biex jirreżenja minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta wara li l-ġimgħa li għaddiet il-qorti ddeċidiet li se jgħaddi ġuri fuq akkużi ta' frodi marbuta mal-iskandlu ta' 3 starijiet. Intant il-ħadd il-Gazzetta Times of Malta diġà rrappurtat li l-Gvern qed jippjana li jneħħi lil Scicluna mill-ogħla ir-rwol tiegħu fil-Bank Ċentrali din il-ġimgħa jekk jibqa' jirrifjuta li jirreżenja. Dan apparti li l-ħamis li għadda Roberta Bela qal il-futur ta' Scicluna se jiġi diskuss fil-kabinet nhar it-tlieta wara jiem sħaħ li fihom qabela baqa' ċass quddiem din is-sitwazzjoni xejn sabiħa li tagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' Malta fuq livell internazzjonali.